Hekk kif it-tfal qegħdin bil-vaganzi tas-sajf beda x-xogħol estensiv ta' manutenzjoni u tisbieħ f'diversi skejjel bħala parti mill-programm ta' manutenzjoni li nieda l-Gvern. Parti minn nefqa ppjanata ta' 15 miljun euro jinvolvi xogħol ta' tisbieħ kif ukoll xogħol ta' manutenzjoni fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Kulleġġ Santa Margherita fl-Iskola Primarja ta' Bormla mill-Ministru tal-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo flimkien mal-Ministru tat-Trasport u Infrastruttura Joe Mizzi. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li kien hemm bżonn li f'dan il-kulleġġ ikun hemm spazju diċenti fejn it-tfal ikunu jistgħu jilagħbu f'post xieraq ta' rekreazzjoni. Dan ix-xogħol se jiswa madwar 150,000 euro. Għaddej xogħol estensiv dan is-sajf li se jkun mifrux fuq 3 snin u b'kollox se jiswa madwar 15 miljun euro biex dawk l-iskejjel li għandhom bżonnijiet kbar biex noffru post deċenti għat-tfal tagħna fejn jieħdu gost jiġu jitgħallmu nagħmluh. Hawnhekk ninsabu Bormla, l-Iskola Primarja ta' Bormla da bżonnijiet kbar, se nagħmluhom, se naraw kif nagħtuhom dak li għandhom bżonn, imma wkoll se nifirxu dan ix-xogħol anke f'postijiet. Il-Ministru tkellem ukoll dwar ix-xogħol estensiv li bħalissa għaddej fil-Kulleġġ Santa Clara f'St Andrews. Din se tkun l-ewwel skola sekondarja li tilqa' fiha kemm studenti bniet u anke dawk subien. Dan huwa l-ikbar proġett ta' manutenzjoni għal dan is-sajf. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi żvela li se jsiru żewġ proġetti oħra sabiex jagħtu nifs ġdid lil-lokalità ta' Bormla. Il-Ministru Mizzi qal li se jsir parkeġġ kif ukoll se jsir proġett ta' manteniment fil-ġnien biswit l-iskola. Dawn il-proġetti mistennija jkunu lesti sa tmiem is-sena d-dieħla. Qal li dan ix-xogħol se jsir xogħol minn ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet u anke permezz ta' skema tal-ETC.